Minkejja li Malta tesperjenza l-ogħla rata ta' xogħol fl-istorja u t-tieni l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fost il-membri tal-Unjoni Ewropea, inħossni ddiżappuntat li għadna ma qbadniex pass fil-qasam tal-faċilità kummerċjali. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa li kellu mal-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ. U għazit jgħid li pajjiżna għaddej minn tibdil soċjali meta tqis li 4 minn kull 10 li kienu fil-benefiċċji soċjali sa 3 snin ilu issa qed jaħdmu iħallsu t-taxxi u jikkontribwixxu biex l-ekonomija tagħna dejjem tikber. Muscat saħaq ukoll li f'dawn it-3 snin il-Gvern irnexxielu jbiddel il-kunċett ta' kif wieħed għandu jirriforma. Tenna li meta qabel li tbiddel kien jiġi interpretat ċertu biża' illum ir-riżultati jpoġġuna f'sitwazzjoni aktar pożittiva biex nikkollaboraw ma' numru ta' partijiet inkluż il-Kamra tal-Kummerċ. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg laqab b'sodisfazzjoni tkabbir ekonomiku f'diversi setturi li pajjiżna qed jesperjenza. Minkejja dawn ir-riżultati huwa saħaq kif il-pajjiż ma jridx jieqaf anke fis-sfond li aħna membru tal-Unjoni Ewropea li kapaċi nkunu affettwati minn konsegwenzi vulnerabbli bħal riżultat elettorali fl-Istati Uniti, il-Brexit u t-taqlib preżenti fit-Turkija. Huwa ringrazzja wkoll il-Prim Ministru tal-kollaborazzjoni li hemm bħalissa bejn il-Gvern u l-Kamra bi preparazzjoni għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Finalment, Borg poġġa rakkomandazzjonijiet għal budget li jmiss fosthom li jkun hemm iktar roħs fil-kontijiet tal-enerġija kif ukoll miżuri biex il-pożizzjoni ta' pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam ma' faċilità kummerċjali titjieb.